Għall-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna l-ġid nazzjonali ras ar-ras qabeż dak taż-żona euro. Bil-maqlub tal-2012 meta dan il-ġid nazzjonali ras ar-ras kien 80% biss tal-medja taż-żona euro, dan issa tela għal 103%. Fl-2019 l-ekonomija Maltija kienet 14.9 biljun euro. Minkejja x-xokkijiet li waslu bil-pandemija, il-gwerer u l-inflazzjoni globali sa 5 snin wara din kibret għal 19 biljun euro. Dan ifisser li l-ekonomija Maltija kibret b'aktar minn kwart ta' li kienet 5 snin ilu. B'mod konsistenti l-ekonomija Maltija kibret ferm aktar minn dik fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt l-ekonomija Ewropea kibret biss b'5% f'dawn l-aħħar 5 snin. Li jfisser li r-rata ta' tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna kienet kważi 6 darbiet dik fil-bqija tal-Ewropa. Settur ieħor li rat tkabbir sinifikanti fl-aħħar 5 snin kien dak tal-informatika li llum u 80% akbar milli kien meta Dr. Abela sar Prim Ministru. Is-settur ta' servizzi finanzjarji hu madwar 55% akbar minn dakinhar, mentri dak tal-manifattura u kważi terz akbar milli kien. Din is-sena l-investiment mistenni li jlaħħaq 3.7 miljun euro, mentri fl-2019 kien ilaħħaq għal 3.1 biljun euro jew 20% anqas. Kemm ilu Prim Ministru Dr. Robert Abela ġid nazzjonali ras ar-ras f'Għawdex żdied b'aktar minn 4,500 euro. Dan hu ferm aktar miż-żieda kollha li kienet osservata fi 3 leġislaturi sħaħ immexxija minn gvernijiet nazzjonalisti bejn l-1998 u l-2012. F'sena waħda biss, jiġifieri fl-2023, is-saħħa ekonomika ta' Għawdex kibret b'aktar minn darba u nofs kemm kienet kibret f'5 snin sħaħ tal-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Taħt Dr. Robert Abela kien hemm żieda qawwija fl-impjiegi tant li dawn l-ewwel darba qabżu l-figura ta' 300,000 persuna. F'dawn il-5 snin dawk li jaħdmu żdiedu bi kważi 60,000 persuna jew madwar medja ta' 1,000 kull xahar kemm ilu Prim Ministru. F'5 snin l-impjiegi żdiedu b'aktar milli kienu żdiedu fi 3 leġislaturi f'daqqa taħt il-Partit Nazzjonalista. Kisba ekonomika importanti oħra kienet li r-rata ta' impjiegi f'pajjiżna l-ewwel darba qabżet 80% u saret fost fl-aqwa fl-Ewropa meta sal-2012 kienet waħda mill-ar. Dan fil-waqt li propju fl-2021 ir-rata ta' impjiegi fost in-nisa Maltin u Għawċin qabżet il-medja Ewropea l-ewwel darba. Fl-2012 din kienet kwart inqas mill-medja Ewropea. Konformi ma' dan l-ewwel darba fl-istorja wkoll, ir-rata ta' qatt lokali kienet l-inqas fiż-żona euro b'rati li saħansitra waqgħu taħt 3% meta taħt amministrazzjoni nazzjonalista ir-rata tal-qatt kienet aktar mid-doppju. F'riżultati ieħor bla preċedent, dawk jirreġistraw għax-xogħol ukoll naqsu taħt l-1000 wara li kemm ilu Prim Ministru Dr. Abela dawk jirreġistraw naqsu b'terz jew b'medja ta' xar persuni kull ġurnata.